Kumpanija Maltija bl-isem ta' Ozo Group ġibdet l-attenzjoni tal-London Stock Exchange u dan għal-mod differenti li bih topera. Tant li London Stock Exchange għażlet il-kumpanija Ozo Group biex isservi ta' mudell għal ħolqien tal-impjiegi madwar l-Ewropa. Iċ-Chairman tal-Ozo Group, Mario Muscat, stqar li dan ir-rikonoxximent fetaħlu l-bib biex in-negozju jiffjorixxi anke fl-Ewropa. Is-suċċess dil-aħħar sentej kien enormi. Din ġejna mażolin minn London Stock Exchange bħala l-ewwel kumpanija Maltija illi se nkunu qed nagħmlu kors ta' taħriġ għas-sentej li ġejjin fi grupp jismu Elite. Da għażlu biss hemm 700 kumpanija mill-Ewropa kollha. Jiena gburi ngħid li aħna l-ewwel kumpanija. L-idea hija li huma jgħinuna nkomplu nsibu investiment fl-Ewropa. L-Ozo Group huwa magħmul minn 10 kumpaniji li jvarjaw mill-qasam tal-kura għal qasam tal-ospitalità. Iħaddem mal 1400 ħaddiem, ammont li se jiżdied wara li l-kumpanija Ozo Group għamlet akkwist ta' kumpaniji oħra biex issa se tħaddem aktar minn 2000 persuna. Daw il-10 kumpaniji huma mħaddmin, huma mmexxija minn ħaddiema li telgħu minn isfel u llum saru general managers. Fil-fatt minn barra kumpaniji l-Ozo Group għandha akkademja li permezz tagħha l-ħaddiema jistgħu jitħarġu u minn hemmhekk isibu impjieg fih dan il-kumpanija. Taħriġ li wassalhom biex jieħdu diploma pereżempju fl-ospitalità. In-negozju huwa mmexxi mill-familja u Mario Muscat għandu l-ħsieb li jgħaddi kollox lill-ibnu. Jemmen li lat dwar negozji mmexxija minn familji li daħħal dan il-gvern jagħtih iktar serħan il-moħħ lin-negozju li beda 20 sena ilu ikompli jikber. Kien pass għaqli, kien pass tajjeb immens illi naħseb it-telfin ta' negozji li kienet jiġri kien meta ma kienx kien dak it-trasferiment u dik l-għajnuna partikolari illi il-negozju jisfaxxa fix-xejn. Issa bdi l-iskema hemm ħajja ġdida, hemm għajnuna illi bażikament in-negozju se jintiret u m'hemmx dak il-problemi u taxxa żejda u bonus żejda u l-birokrazija kollha, dak kien pass għaqli ħafna.